tiegħek turità li tmexxi bħala komunità Nisranija Assistiv l-Ewkaristija ħanitolbu b'suffraġġju għar-Ruħ George Kuxkiri. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ejjew żissej niftħu qalbna beraħ għall-maħfra u l-ħnina tal-Alla fil-ħajja tagħna illi tfejjaq il-qalbna. Għax Alla mhux biss jaħfer, imma fil-maħfra ifejjaq il-qalb tagħna muġuwa midruba bid-dnub tagħna stess. Għax id-dnub l-ewwel ma jferi u lil-qalbna stess. Għalhekk ejjew nitolbu maħfra u fejkan fis-skit ta' qalbna. Missier Ħanin aħfrinna drabi meta ma fdajnikx bħala awliet, jew abbużawna mill-fiduċja fik. Mulej ħnina. Mulej Ġesu maħfra meta ma ħalejniex lilek, tkun l-uniku sit u salvatur ta' ħajjitna. Kristu ħnina. Spiritu Santu Alla aħfrinna meta mexniex il-ħajja nisranija bil-qawwa tiegħek, imma minna kollox bil-qawwa tagħna. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jagħtina l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna għaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwijin u sħaħ fir-ruħ u l-ġisem u li bit-talb glorjuż tal-imqazza Marija dejjem Verġni neħilsu mid-dwejja ta' issa u niksbu lena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalem il-ktib tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob widdeb il-uliedu u qalilhom: jiena se ninġabar ma' niesi, itfnuni ma' missirieti fl-ar li hemm fl-alqa ta' Efron il-Ħitti, fl-ar li hemm fl-alqa ta' Makfera biswit Mamri fl-ar ta' Kanan li Abram kien xtara minant Efron il-Ħitti b'kabar tiegħu. Hemm difnu l-Abram u l-Sara martu, hemm difnu l-Iżak u l-Rebekka martu u hemmhekk jintfint lil Lija. Minant ulit il-Ħittin inxtraddi l-alqa blar li hemm fija. Meta Ġakob tem iwiddeb il-uliedu ġabbar riġleħ fil-frixt tal-aħħar nifs u inġabar ma' niesu. Uħu Ġuzeppi bdew jibżgħu għax kien miet missierhom u bdew jgħidu: min jaf jekk jibdiex jobodna Ġuzeppi u jroddilna id-deni kollu li għamilnielu. Għalhekk batu jgħidu il-Ġuzeppi: qabel ma miet missierek ordna u qal. Dan jgħidu il-Ġuzeppi: iddew aħfer id-dnub ta' ħutek u ħtijietom għax ħsara għamlulek u issa nitolbuk aħfer id-dnub tal-kaddejja ta' Alla ta' missierek. U Ġuzeppi beka huma u kelmuh. Uħutu ġew u nxteħtu wiċċhom fl-art u qalulu: arana, hawn aħna l-siera tiegħek. U Ġuzeppi qalilhom: la tibżgħux, jekk hawn jien flok Alla. Jekk intom ġibtuli fuq id-deni, Alla bidlu fil-ġid biex iżomm ħajja kotra ta' nies bħalma huma llum. U issa la tibżgħux, jien nagħtikom tieklu lilkom u lit-tfal tagħkom. Hekk farraġhom u serħilhom moħħhom u laktilhom qalbhom. U Ġuzeppi kien jammar fl-Eġittu u wid-dar missieru. U Ġuzeppi kellu 110 snin. U Ġuzeppi ra ulit Efraim sat-tielet nisel u wkoll ulit Makir bin Nanassi li twildu fuq irkobtejn Ġuzeppi. U Ġuzeppi qal lil-ħutu: jiena semmut u Alla qed iżurkom żgur u jtellakom minn din l-art l-art li ħalef il-Abram
il-Iżak u l-Ġakob. Imbagħad Giuseppi ġal il-uliet Iżrael jaħilfu u qalilhom: Iva, Alla qed iżurkom żgur u intom ittellu għadmi minn hawn. U Giuseppi miet ta' 110 snin, ibbalsmawh u keduh f'Tebut fl-Eġittu. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu u dokkulu, xandru l-ġubiet tiegħu kollha. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Faħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu il-wiċċu il-ħin kollu. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u lil Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe huwa Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzi tiegħu. Għamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk tkunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom fuq komandkom l-Ispirtu ta' Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: m'hemmx dixxiplu aqwa mill-Imgħallem, anqas il-sier aqwa minn sidu. Biżżejjed għad-dixxiplu jekk joħroġ jixbaħ il-Imgħallem tiegħu u lill-sier lil sidu. Jekk lil sit id-dar tawh il-laqam ta' Belżebul, kemm aktar lin-nies ta' daru. Għalhekk la tibżawx minnhom, għax xejn mu motti li ma jinkixifx u xejn mu moħbi li ma jsirx magħruf. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam ejduh fid-dawl. U dak li ngħidilkom f'widnejkom xandruh fuq il-bjut. U tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem bla ma jistgħu joqtlu r-ruħ. Imma aktar ibżaw minn dawk li jista' jeqret kemm ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern. Żewġ ta' safar tal-bejt mhux bħabba jinbijaw, u b'dan kollu anqas wieħed minnhom ma jaqaf l-art mingħajr ir-rieda ta' missierkom. Intom imbagħad sax-xar ta' raskom kollu madut. Mela xejn la tibżaw. Intom aqwa mill-safar tal-bejt. Kull min jistqar quddiem il-bnedmin li hu miegħi, jiena wkoll nistqar li jiena miegħu quddiem missier li hu fis-smawiet. Iżda min jiġħad lili quddiem il-bnedmin, jien ukoll niġħad lilu quddiem missieri li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej. Fil-Vanġelu eżisti llum Ġesu jagħtina espressjoni li qawwija. Dak li jien ngħidilkom fid-dlam. Hija qawwija eżisti għaliex meta aħna ngħaddu minn diversi dlamijiet fil-ħajja tagħna. Faċilment waħda mill-affarijiet li tista' taqtalna qalbna huwa li nħossu li Alla jiskot, ma jgħidlek xejn. Għaddej fid-dlam u donnu huwa imdallam huwa stess. Mentre hekk Ġesu qed jgħidilna dak li jien ngħidilkom fid-dlam. Alla anke fid-dlam jitkellem eżistijej. Fis-Salm għandna vers li jgħid id-dlam huwa dawl għalik, il-lejl huwa jum għalik. U allura importanti ħafna li meta aħna ngħaddu mill-lilieli ta' dlam, mid-dlam li ma nħoxxejn aktar quddiem Alla, ma nħoxxej fil-fidi tiegħi, xi drabi dlam tal-emozzjoni anke fil-ħajja miż-żewġa, illi m'għadna nħossu lejn xejn lejn xulxin fil-mixja tagħna. Fid-dlam quddiem kriżijiet ta' finanzi, quddiem problemi fil-familja.
quddiem diffikultajiet fil-Knisja u s-soċjetà. Alla ma jaqafx jitkellem fid-dlam tagħna, anke kien ħossuh li donnu siket. U rridu nibqgħu nisimgħu sakemm nisimgħu il-kelma tiegħu fid-dlam. Jista' jkun li qegħdin hawnhekk proprju f'din il-Knisja dalgħodu għaliex għaddejjin minn dlam u ġejna hawnhekk insibu ftit faraġġ, ħajta kien, xi grazzja mingħand il-Madonna ta' Pinu. Ejjew nitolbu din il-grazzja li fid-dlam ngħidulu mulej imma x'qed tgħidli u ma nifqux qabel ma niskopru l-kelma li jagħtina fid-dlam tal-ħajja tagħna. Fl-ewwel qari għandna esperjenza ta' dlam ta' Giuseppi. Dana kien tradut minn ħutu bijawh. Però ġie mument meta dak kollu li jagħmlu kontrih dar u missieru jibatlu risposta u messaġġ jgħidlu aħfer id-nubiet ta' ħutek. Il-kelma li kellu bżonn fid-dlam Giuseppi hija l-maħfra. Kelma li xi drabi tista' tkun jibsa lina eżistijej, li naħfru l-min iweġġana, li naċċettaw li aħna niġu maħfura meta aħna nqasna u weġġajna ħaddieħor, mu speċjali fi relazzjonijiet l-iktar intimi ta' żwieġ, il-familja, l-aħwa, kwistjonijiet fuq wirt, ġlied, pika, adulterji, nuqqas ta' mħabba. Li tisma' l-mulej jgħidlek aħfer f'dan id-dlam tista' tkun il-fejqan u t-tama tiegħek. Però Giuseppi jisma' kelma oħra li hija qawwija fid-dlam tiegħu u toħroġ minn fommu jgħidilhom hekk. Dak li intom għamiltuli għad-deni Alla bidlu għal ġid. U fid-dlamijiet tagħna din hija kelma qawwija eżistijej. Li dak kollu li jsirilna kontrina Alla jibdlu favur tagħna. U rridu noħorġu minn din qudiesa b'din il-konvinzjoni fil-qalb tagħna li m'hemm l-ebda ċirkostanza ħażina kemm ħażina f'ħajjitna li Alla mill-ħażin mhux kapaċi joħroġ it-tajjeb favur tiegħek. Alla eżistijej anke d-dnub tagħna dawru favur tagħna. Id-dnub tagħna dawru favur tagħna. Għaliex sar bniedem bis-salvana. Niskopru l-imħabba aktar tiegħu. Minn fuq is-salib il-mument li aħna ċħadnieh tagħna l-Marija bomna. Alla sir aktar qrib tagħna aktar ma nidimbu. Eżistijej. M'għandux kont qed naqaddis il-ħabs, naħdem hemm jiena. U għamilt mistoqsija il-sħabna li jgħixu hemmhekk. Jekk ikun timmaġina t-taħwit li għamilt f'ħajtek waqajt ġo xi bir qiegħ, x'taħseb li Ġesu jagħmel? Maġġoranza qalu li Ġesu jinżel biex jitellani. Mhix risposta tajba. Fejn Ġesu jaf li aħna ħanaqgħu, jinżel qabilna biex meta naqgħu insibu hemm diġà. Daqshekk ħobna fid-dlam tagħna. Jidħol fid-dlam qabilna biex meta neħtlu fih isibna hemm diġà. Alla ma jinżilx biex jitellana, Alla jinżel qabilna biex imbagħad joħroġna miegħu. Din is-sbuħija ta' Ġesu Kristu eżistijej. Kieku aħna nkunu kapaċi nħobbu kif ħobb Ġesu, li anka fi żwieġ fil-familja aħna saċerdoti magħkom bħala ħutna nsara. Flok niġġudikaw nikkritikaw, nieħtlu fid-dlam ta' xulxin biex naqraw il-xulxin minn hemm bil-qawwa ta' Kristu. Dan hu Kristu f'ħajjitna eżistijej. Din l-imħabba tiegħu bla tarf. Tant qaddisin daħlu f'din ir-realtà b'mod spiritwali, bħalissa qed naqra l-ħajja ta' San Bernadett ta' Lourdes. U lejn l-aħħar ta' ħajjitha tidħol f'dalma kbira spiritwali. Però x-xita billi tingħaqad ma tant midimbin lil Madonna qaltilha titlob għalihom illi għandhom dlam f'qalbhom għax huma l-bogħod minn Alla. U tgħix dan id-dlam spiritwali maquda ma' Ġesu Marija fuq il-Kalvarju u toffri b'sagrifiċċju għal dawk li f'qalbhom għandhom id-dlam għax taħdu l-Alla. Ara din l-imħabba ta' dil-qaddisa tidħol fid-dlam tal-oħrajn biex iġġibilhom id-dawl tal-mulej. Jalla eżistijej. Aħna nkunu kapaċi bil-qawwa tal-Ispirtu bħal dal-qaddisin u bħal Ġesu illi fid-dlam niskopru l-Alla, nisimgħu l-leħnu, nieħtlu fid-dlam ta' xulxin u naqalgħu l-xulxin flok inkissru l-xulxin fl-iżbalji tagħna. Jalla din tkun il-grazzja il-Madonna ta' Pinu taqlanna llum bil-wifqa mill-isqottat tagħna. Mister Ħanin infaħrek u nirringrazzjak mill-qalb għal dawn ħuti li ġbartna fl-imkien għal din l-Ewkaristija. Nixtieq nitolbok mill-qalb sabiex inti jogħġbok timlina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Nitolbu.
Nitolbuk mulej għal-ħutna nsara mxerdin fid-dinja kollha, iqaf magħhom, u speċjali dawk li tiġu persegwitati fi żminijietna. Għatihom mulej il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ħajkunu xhieda tiegħek anke bil-martirju. U għamel il-martirju tagħhom iservi għalina biex ngħixu ħajja nisranija radikali, nitolbu. Mulej fid-dlam tal-ħajja tagħna, spiritwali, emozzjonali u x'inhu dlam f'ħajjitna. Tina grazzja li nibqgħu nisimgħu l-leħen tiegħek, nitolbu. Mulej nitolbu ħatina l-grazzja li naħfru il-kull min weġġana fil-ħajja, ħansibu l-paċi f'qalbna, nitolbu. Mulej Ġesu tina l-grazzja li nemmnu li jint kapaċi toħroġ it-tajjeb mill-ħażin, li jint kapaċi ddawwar kollox favur tagħna, nitolbu. Għatina l-grazzja mulej li aħna niħtlu fid-dlam ta' xulxin biex naqalaw il-xulxin bil-qawwa tiegħek, nitolbu. Nixtieq nitolbok Għażiża Marija Omna sabiex inti bħala Om ħanina iżżomm fil-qalb tiegħek u titlob għall-priġunieri kollha, għall-morda, għall-refuġjati, għall-homeless, għal dawk li għaddejjin minn kriżi fi żwieġ tagħhom, fil-familja, għal dawk li għandhom problemi ta' saħħa, problemi ta' xogħol, għat-tfal u żgħażagħ tagħna, għat-tfal li jħossu li qed jitilfu l-ġenituri tagħhom, għal miż-żewġin li jħossu qed titkisser iż-żwieġ u l-familja tagħhom, għaż-żgħażagħ li qegħdin ifittxu relazzjoni u futur u karriera. Nitolbuk għall-umanità kollha ma biex ma titbieċ minn ibnek Ġesu u tatina int il-Kristu mill-ġdid fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan kollu pan nitolbuh bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun jogħġob il-Alla, il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li konna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twilet minn verġni bla nuqqas iżda qaddes ix-xbubija ta' ommu, inaddafna minn ħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, ejjew nerfu qlubna l-fuq u nissu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej mis-sirħanin, Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bibnek il-għażiż u Sidna Ġesu Kristu. Iżda iżjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru l-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlekom bibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuqna l-ħnina tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih l-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifkir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int walajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm tibnek il-għażiż u Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li kla Ġesu ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Misteru tal-fidi, inħabru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mowt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu. Nofrulek bħal ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra ċoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Alla u Omna Marija, żewġa San Giuseppe, l-Apostli San Franġis, Santa Clara, Santa Veronika Giuliani, Santa Bernardetta Lourdes, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missil li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew minn qalbna nitolbu t-talba li tagħna Ġesu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, fi qlubna, fil-familji tagħna. Biex inkunu ħilsa dejjem idnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apostli nħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu hija dejjem magħkom. Min qalbkom għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla danu Ġesu il-ħaruf talla li neħħa dnub tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema, aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħna u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Noħorġu minn l-Ewkaristija mimlija tama u kuraġġ tiegħi li anke fid-dlamijiet tal-ħajja tagħna l-mulej magħna ikellimna u kapaċi jibdel kollox għal ġid tagħna, ibsa kemm tkun il-ħajja. Il-mulej magħkom u jberikom Alla li jħobbkom u għalhekk jista' kollox f'ħajjitkom. Il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru ferħana fil-paċi ta' Kristu.